Il-poplu huwa assolutament imxebba bl-abbużi li qed isiru. Dan kien is-sentiment espress waqt il-protesta li saret il-ħadd fil-Belt Valletta, organizzata minn Moviment Graffiti flimkien ma' qdiet tar-residenti Beltin. Il-protesta saret kontra dak li ħafna ilhom jilmentaw dwarha li mwejjed is-siġġijiet u l-istrutturi kummerċjali li qed joħonqu l-bankini, l-pjazzett it-toroq u l-bajjiet mhux biss ta' din il-lokalità, iżda madwar il-Gżejjer Maltin kollha. Preżenti għal din il-protesta kien hemm numru ta' kif huwa residenti mill-Belt Kapitali li ilhom għal dawn l-aħħar xhur jaħdmu jisemmaw leħinhom fil-kampanja Il-Bankini taċ-ċittadini. Il-protesta għaddiet minn uħud mill-aktar toroq affettwati fejn l-aċċess siguru bla xkiel għan-nies huwa prattikament ineżistenti minħabba l-okkupazzjoni mill-istrutturi kummerċjali. Net News kellem ma' membru ta' Moviment Graffiti li spjega l-għan ta' dawk kollha li attendew il-protesti li pjazzett u toroq pubbliċi jerġgħu ikunu aċċessibbli għal kulħadd u mhux okkupati għal raġunijiet ta' kummerċ. Nixtiequ naraw illi konna art illi edemmek għaċ-ċittadini, il-bankini huma taċ-ċittadini, pjazzett, toroq triq bħal dit strada merkanti pereżempju li kienet suppost pedestrianites illum hija speċifikament in-nies għandhom żewġ kuruturi minn fejn jgħaddu. Imma anke jekk taraw toroq oħra u tmorru postijiet oħra bħal ta' Sliema, Marsa Skala, il-problema dejjem qiegħda tikber. Spjegaw ukoll kif minkejja diversi wedid mill-gvern li se tittieħed azzjoni biex l-ispazji pubbliċi li nħatfu mill-kummerċ jingħataw lura lin-nies. S'issa da ma deret l-ebda forma ta' azzjoni effettiva jew infurzar serju. Qed jingħataw anke permessi jiġu regolarizzati anke permessi li diġà huma kontra il-policies li diġà jeżistu. Intant id-diversi talbiet mill-laqdiet tar-residenti huma l-tisjieħ tal-liġi attwali għall-infurzar serju u għal trasparenza fil-mod kif jingħataw il-permessi għall okkupazzjoni ta' art pubblika li sa din il-ġurnata baqgħu qatt ma ġew indirizzati mill-awtoritajiet.